Konferma illi l-avukati ta' Jorgen Fenech ippruvaw jaddu flus lil ġurnalist ta' Times Ivan Martin. Dan kien żvelat mit-Times stess illi ppubblikat ukoll l-istqarrija tal-avukat Gianluca Caruana Carin illi fiha ammetta li joffra flus lil Ivan Martin fit tmiem laqgħa li kellhom. Wara dawn l-iżviluppi l-Partit Nazzjonalista ddeplora dan l-att bid-deputat Therese Comodini Kakija tajt illi mhux biss l-Oppożizzjoni se titlob azzjoni iżda anke bħala Parlament hemm bżonn ta' azzjoni biex tiġi assigurata protezzjoni għal ġurnalisti. It-Times irrapportat kif il-ġurnalist tagħha iltaqa' mal-avukati ta' Jorgen Fenech fil-Belt Valletta nhar it-tnejn li għadda għal madwar 20 minuta. Fit tmiem il-laqgħa tagħhom Caruana Carin offra lil Martin karti tal-€500 iżda l-ġurnalist Ivan Martin irrifjuthom. Huwa qal li lanqas jaf kemm kien hemm flus eżatt għax ma ċċekkjax. L-avukati tan-negozjant akkużati li kien kompliċi fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia qed jgħidu li dan kien biss attakk fuqhom u ddeċidew li ma jibqgħux kwieti. Huma qed jiġħdu dawk illi sejħu allegazzjonijiet li saru mit-Times u insistew illi mxew b'mod etiku. Fissru kif il-ġurnalist Ivan Martin skont huma kien interessati li joffri s-servizzi tiegħu inkluż bħala sors ta' informazzjoni u għalhekk kien loġiku illi hu jitħallas ta' dawn is-servizzi. L-avukati ta' Fenech qalu illi kien il-ġurnalist li b'diżonestà abbuża mill-fiduċja li ntweriet min-naħa tagħhom u qed jitolbu investigazzjoni mill-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin. Wara din l-istqarrija Times żvelat li effettivament din kienet it-tieni laqgħa bejn Martin u l-avukati ta' Fenech u insistew li l-ġurnalist qatt ma indikalhom illi hu qed jiltaqa' magħhom bħala private investigator. Intant it-tlieta stess il-Kamra tal-Avukati konfermati li dan il-każ se jmur quddiem il-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja.